Minn din il-ġimgħa kull min tlaqqam biż-żewġ dożi tal-vaċċini tal-Pfizer, Moderna u AstraZeneca u bil-Johnson & Johnson jista' japplika għaċ-ċertifikat tal-vaċċin. Meta persuna tirritorna pajjiżna mis-safar u tippreżenta dan iċ-ċertifikat m'għandix għalfejn tippreżenta PCR test negattiv. Permezz ta' dan iċ-ċertifikat ukoll wieħed jista' jżuli l-anzjani fil-kmamar tagħhom fid-djar tal-anzjani. Dan iċ-ċertifikat se jkun jista' jintuża wkoll sabiex ikunu jistgħu jsiru ċerti attivitajiet. Wieħed se jkun jista' jniżżel dan iċ-ċertifikat billi jidħol fis-sit elettroniku ċertifikat vaċċin. gov.mt u jiddaħħal l-ID jew in-numru tal-ID card kif ukoll id-data ta' meta ħaq it-tieni doża tal-vaċċin. Dan iċ-ċertifikat jista' jitniżżel kemm mod diġitali kif ukoll permezz ta' dokument li jkollu barcode. Waqt konferenzi tal-aħbarijiet li saret Kastilja, l-Prim Ministru Robert Abela ammetta li s'issa l-Gvern m'għandux pjan ta' rkupru dwar is-sitwazzjoni tal-COVID, pjan li għadu jrid jiġi ppreżentat lill-Unjoni Ewropea. Biex hekk il-Gvern spiċċa waqa' lura sew meta kkumparat mal-bqija tal-pajjiżi Ewropej li l-maġġoranza assoluta tagħhom ilu nippreżentaw dan il-pjan. Diskussjonijiet dwar ir-recovery plan għadhom għaddejjin ninsabu fi-stadju avvanzat fi-dialogu tagħna mal-Kummissjoni u eventwalment nissottomettu dan il-pjan. Intant fl-istess konferenzi tal-aħbarijiet, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern ħabba li minħabba ċertu festi li se jiġu ċelebrati nhar il-ħadd li ġej, il-barijiet se jkunu jistgħu jiftħu fis-6 ta' Ġunju minn flok fis-7 ta' Ġunju kif kien pjanat. Dan jgħott ukoll għall-gażini. Minkejja dan l-avvenimenti mużikali u kulturali xorta mhux se jiftħu f'Ġunju. Mill-indikazzjoni juru li jista' jkun hemm rilas tal-miżuri mill-bidu tal-Lulju li ġej.